terfawha. Mhijiex mezz edukattiv li nagħmlu dawn l-affarijiet eżistiji. Ħaġa oħra nqogħdu attenti għaliex anke drawwa li wieħed jonqos wiċċ b'qara ħamra hija wkoll mod kif igerxu l-erwieħ li jkunu se jżuruhom. Hekk jiġifieri din il-ħaġa li hekk tidher forsi attrajenti, sabiħa, kurjuża, jidilha li trid. Imma warajha din hija ħaġa oħra superstizzjuża fil-Halloween. Nerġa' ngħid ma tirriflettix il-fidi tagħna għalfejn għandna nagħmlu affarijiet li ma jirriflettux dak li aħna nemmnu fih. Proprju bil-maqlub għandna nagħmlu. Ħaġa oħra jeżisti li noqogħdu attenti għaliex fil-kultura tagħna qed tipprova tneħħi l-festeggiamenti reliġjużi. Hawn min ma jridx il-miliet u neħħa l-miliet diġà minn Christmas ngħidulu x'mess, tajna l-Kristu l-barra minn ilu hekk. Immissa anke l-kelma totali qed inneħħuha billi ngħidu li l-miliet sar Winter Festival. Fil-veru sens tal-kelma. Bħalma rajt u mbagħad qed nagħmluh l-Spring Break. Jiġifieri nippruvaw inneħħu mill-kultura tagħna dak li hu nisrani u qegħdin indaħlu dawn l-elementi oħrajn. Jiġifieri u dina hija proprju waħda minnha wkoll il-Halloween. Meta l-Knisja qed tiċċelebra proprju il-valur kbir tal-ħajja ta' wara l-mewt, ir-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt, proprju għandna kultura li tiċċelebra bil-maqlub u l-ironija hija li aħna l-insara nikkontribwixxu għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Hija ironija kbira eżisti, li noqgħdu attenti. Diġà qegħdin f'kultura Ewropea li trid tpoġġi fil-ġenb il-fidi nisranija, anke ċelebrazzjonijiet fil-pubbliku titneħħihom, u aħna nippromovu xi ħaġa li propri tmur kontra, li tkompli żżid ma' din il-kultura ġdida li qed tinħoloq. Hija mezz ta' evanġelizzazzjoni, mezz nagħtu messaġġ ċar li aħna ma neħdu sem. Issa ovvjament issa li hija xi ħaġa kulturali daqshekk qawwija u t-tfal tgħidu li ma b'xi ħtija għandhom għax jieħdu jagħmlu daw iċ-ċelebrazzjoni tiegħek mingħajr dal-sens. Għax ma nofrux alternattiva eżistijaj? Għax ma nofrux alternattiva? Hekk darba ntqajt ma' Malta stess ma' parroċċa partikolari fejn għamlu parti f'dan iż-żmien għat-tfal imma talbuhom jiġu libsin il-bista qaddisin. Kemm sabiħa? Qed tiċċelebraw l-ewwel ta' Diċembru festa tal-qaddisin u jiġu libsin il-bista qaddisin. Il-Knisja eżistijaj ħafna drabi meta kienet affaċċjata b'kultura pagana, għamdita ħanejtek. Pereżempju aħna il-miliet ma niċċelebrawx fil-25 ta' Diċembru. Għaliex il-25 ta' Diċembru huwa l-birthday ta' Ġesu. Ma nafux id-data meta Kristu twilet. Imma niċċelebraw il-25 ta' Diċembru għaliex antikament kienet festa pagana ta' Alla Xemx. L-insara dik ir-realtà pagana li kien hemm għamduha. U qalu x-xemx vera, id-dawl vera huwa Kristu. Mela fil-waqt li l-pagani jiċċelebraw l-Alla Xemx, l-insara qabdu dik id-data u ċċelebraw ix-xemx vera, it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu, id-dawl li ġie dawwal il-bnedmin kollha. Ma nistgħux nagħmlu xi ħaġa simili wkoll illum illi flok niċċelebraw direttament l ħaġa qabdet daqshekk mod kulturali il-Halloween, imma aħna nagħtuha sens veru nisrani ta' dawn il-ġranet li aħna bħala nsara niċċelebraw, li nagħmlu ċelebrazzjoni anka sabiħa fejn it-tfal jieħdu pjaċir fiha pereżempju u tiffoka fuq il-qaddisin, li anka aħna nippromovu xi ġifieri il-ħajja tal-qaddisin vera fiha tal-Knisja. Naħseb din tgħin anke lilna bħala Knisja f'Malta meta għandna tant diffikultajiet eżistej fih iċ-ċelebrazzjoni tal-festi parrokjali fih il-qaddisin. Li opportunità li nagħtu t-tifsira u s-sens veru. Forsi tista' tkun opportunità meta m'għandniex festa parrokjali li qed tiġi ċċelebrata mkien fl-ewwel ta' Novembru bħala festa tal-qaddisin kollha, illi nagħtu spinta vera f'kull parroċċja, fl-oqsma ta' tfal, fl-iskejjer, fil-youth centers tal-Knisja, nagħtu toma ġdid tal-Qdusija. Il-Papa Benedittu XVI fil-kuntest dan kollu eżistijaj dal-aħħar qed jitkellem ħafna mill-qaddisin, mu speċjali bħalissa qed jitkellem mill-qaddisin anke li jgħixu fi żminijiet tan-nofs fl-istorja tal-Knisja, fl-istorja tal-umanità. Semma ruxmata qaddisin jekk naraw il-katekeżijiet li l-Papa qed jagħti nhar Terba huma kollha bħalissa fuq il-qaddisin. U diversi drabi l-Papa anke sostna f'taħdita minnhom li għamel Benedittu XVI talabna l-koll li jkollna l-qaddisin protetturi tagħna li nerġgħu naqbdu din id-drawwa tan sabiħa tal-Knisja, li kulħadd ikollu qaddis f'ħajtu li jkun ta' gwida għalih. Li tkun meħtla aktar tal-ħajja tiegħu, li tista' tidentifika ruħek aktar
li jista' jgħinek li titolbu jinterċedi għalik biex tikber fit-triq tal-Dusija. Ħalli verament tiċċelebra r-rebħa tal-ħajja fuq il-mewt, mhux tiċċelebra l-mewt eżistijej. Il-Halloween hija parti mill-kultura tal-mewt li l-Papa Giovanni Paolo II tant ikkundanna u tant ħadem kontrija li minflok kellha tieħu post il-Papa propona għandna niċċelebraw kultura ta' mħabba, ċivilizzazzjoni ta' mħabba. U l-qaddisin huma dawk li jgħixu l-kmandament tal-imħabba li jingħallaw lejn il-proxmu fil-milja kollha tiegħu. Allora kemm importanti eżisti li aħna iva nsibu dawn l-alternattivi u nsibu dan il-mod kif aħna niċċelebraw dawn il-jiem tagħna bħala nsara b'mod rilevanti, b'mod sabiħ għaliex le, b'mod attrajenti, imma jagħti sens tal-fidi tagħna vera mistronija. Naħseb li huwa ħafna importanti eżisti illi rridu nagħmdu din il-kultura li qegħdin fiha fejn tidħol din iċ-ċelebrazzjoni tal-Halloween. Nerġa' ntenni hija perikoluża. Ismgħu xejn Onesimo Herrera Flores. Qed nikkwota f'dal mument l-artiklu li ħareġ Halloween festa antikristjana minn Patru Franco Fenech kwota lil Onesimo Herrera Flores li jgħidlek min jiċċelebra l-Halloween ikun qisu qed jistieden lix-xitan fid-dar u fil-ħajja tiegħu. Kwotazzjoni oħra ta' Anton LaVey li kiteb il-Bibbja Satanika illi dan jgħidlek flimkien mal-Berdi għandu jiġi ċelebrat il-Halloween. Eżistijaj niftu għajnejna. Hija realtà il m'għandniex għalfejn iċċabsu fiha. Sfortunatament, għandna diversi Maltini li ċelebraw din il-festa, jien naħseb huwa punt ta' evangelizzazzjoni il niġbdu l-attenzjoni li xulxin b'ħafna mħabba u karità, huwa punt illi anke nerġu nagħmdu il-kultura pagana li aħna qegħdin ngħixu fiha li ndawluha fid-dawl ta' Kristu. Għax Kristu jrid idawwel eżistijej ir-realtà sħiħa tagħna, iċ-ċelebrazzjonijiet kollha tagħna, dak li verament ħabna u taħħajtu għalina. Wara dan kollu jiena ninsisti ngħid eżistijej li hemm inganta xitan. Biex imwerru n-nies bix-xitan. Fil-drabi iktar nagħmlu ħsara meta ma nitkellmux dwaru, milli meta nitkellmu dwaru. Ix-xitan jinganna b'dawn l-affarijiet eżistijej. Jidħol fin u jingannana b'daw l-affarijiet. Bil-mod il-mod jibni territorju u imperu tiegħu fil-qlub tan-nies. Daw l-affarijiet li nqedda bihom biex innaqqar il-fidi minn qalb in-nies. Ejjew ndur li Omna Marija li bit-talba ta' Rożarju hija tgħinna eżistijie jinkixfu dawn l-inganni ta' Satana fini fi żminijietna. Jinkixfu anke dan l-inganni ta' Satana fini eżistiji fl-istess ambjenti tal-Knisja. Hija sfortuna li għandna ambjenti tal-Knisja li jippromovu l-festa tal-Halloween. Hemm bżonn nitolbu eżistijej ħalli din il-ħaġa anke f'Malta, anke bħala Knisja, nagħduha ħafna serjetà. Neħdu deċiżjoni dwarha fuqha u b'mod radikali. U nitolbu l-Marija li teħlisna minn dawn l-inganni fini u ma twassalna dejjem faqda ma' bejn Ġesu li fuq is-salib rebaħ il-mewt u li għalinna jienu il-qawmien u l-ħajja. Jekk nagħmlu dan il-mulejat naslem.